F'dawn l-aħħar xhur ħarġet fiċ-ċar l-inkompetenza tal-Gvern Laburista u biex jatti dan Robert Abela u sħabu qed jirrikorru għal attakki aggressivi u negattività. Għal dan Bernard Grech, kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista waqt il-programm Dritt tal-Punt u kien qed jitkellem dwar l-ewwel laqgħa li kellu ma' Robert Abela wara l-ħatra tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech qal li der ċar lill-Labor u fqir mill-ħsibijiet. War l-idea li jifqal il-pajjiż b'eluf ta' barranin biex isit il-konsum ma baqgħetx taħdem, issa il-gvern jinsab daru mal-ħajt. Pjan wieħed kellhom li jifqgħu il dal-pajjiż b'aktar popolazzjoni biex ikun hawn aktar konsum, biex allura jkun hawn bżonn iktar ta' ristoranti, bżonn iktar ta' djar, bżonn iktar ta' ħwienet minn fejn jinxtraw l-affarijiet, dal-pjan li kellhom, imma pjan se jiġru wara ma kellhomx. U allura llum nafu li sfortunatament għandna luf kbar ta' ħaddiema barranin illi qegħdin jitilfu x-xogħol u għandna problema bihom. Qegħdin pis fuq l-infrastruttura, qegħdin pis fuq is-sistemi tagħna, qegħdin pis fuq l-isptar tagħna. Bernard Grech qal li ċifri kienu qed juru li l-ekonomija bdiet tmur lura minn qabel ma feġġet il-pandemija. Iżda kienet il-pandemija li kixfet kemm il-gvern kien inkompetenti u fil-waqt li fil-bidu ħadd ma seta' jilqal dak li ġara fit-tieni mewġa u riżultat ta' tmexxija ħażina li marret ukoll kontra il-pariri mediċi. Meta suppost kien ippreparat, flok ma kien qed jipprepara ruħu għat-tieni mewġa, kien qed jieħu deċiżjonijiet żbaljati fid-direzzjoni opposta. Kien qed jgħidilna serħu raskom għadda kollox. Mentri fir-realtà kulħadd jaf li ma kienx il-każ minkejja li kellu il-pariri mediċi li kienu qegħdin jgħidulu mod ieħor. Min-naħa l-oħra, l-Partit Nazzjonalista jippreżenta proposti alternattivi validi u għal darb'oħra se jippreżenta dokumenta qabel il-budget li joffri soluzzjonijiet. Bernard Grech qal li ma jiddejjaqx jekk il-gvern jikkopja xi proposti. Wara kollox diġà għamilha fil-qafas tal-pandemija hekk kif wara li prova jirredikola, il-gvern daħħal u estenda l-idea tal-Partit Nazzjonalista li joħorġu vouchers biex jistimolaw l-ekonomija. Aħna ma nibżawx noħorġu is-soluzzjonijiet. Jikkopjawna, jalla jikkopjawna. Jieħdu l-idejat minn tagħna, jalla jieħdu l-idejat minn tagħna. Mhux għall-ġid tal-pajjiż tagħna, mhux għall-ġid tal-poplu Malti u kollu, kif il-fatt għamlu diġà. Meta ftit ilu kien hemm il-Partit Nazzjonalista li ħareġ bl-idea li jsiru il-vouchers, tmejlu bina, iddiħqu bina, irredikolawna, x'ġara, adottawa. Mhux tal-li adottawa darba, tal-li se jerġgħu jadottawa u se jerġgħu iġedduha. Għaliex? Għaliex iva il-Partit Nazzjonalista għandu is-soluzzjonijiet. Mistoqsi dwar il-grupp parlamentari, Bernard Grech qal il-grupp parlamentari Nazzjonalista u mimli minn persuni validi u qal li mhux se jkun hemm tibdil straordinarju fid-dekasteri tal-kelliema tal-Oppożizzjoni.